Il-ħamis fil-għaxija 20 ta' żgħażagħ inġambru fiż-żona industrijali ta' Bulebel biex flimkien mal-mexxej Laburista Joseph Muscat jiddiskutu l-futur tagħhom b'mod partikolari fil-qasam tax-xogħol. Attività organizzata mill-Forum Żgħażagħ Laburisti li ta' kull ġimgħa tul il-kampanja elettorali qed jorganizza l-attività bl-isem Ajmin. One News mar Bulebel u staqsa lill-luħut miż-żgħażagħ preżenti għaliex ħassew li kellhom jagħtu semhom f'din l-attività. Nemmen li bħala żagħżugħa li wkoll ħankun qed nivvota l-ewwel darba, hemm bżonn ukoll nagħti semhom ukoll fil-affarijiet li jsiru. Bħala żagħżugħa nivvota l-ewwel darba elezzjoni ġenerali u għall-elezzjoni tal-Kunsill Lokali xtieq nkun naf x'qed joffri il-Partit Laburista għalina żgħażagħ. L-ikbar tħassib għall-istudenti żgħażagħ huwa li ma jsibux impjieg fil-qasam li jkunu gradwaw fih, filwaqt li dawk li għandhom xogħol qalu li għandu jkun hemm aktar opportunitajiet fejn jimirħu. Naħseb jinqataw ċertu burokraziji meta tiġi impjegat il-kulur li inti, familja u affarijiet relatati u jkollna aktar opportunitajiet aħna żgħażagħ barra minn Malta u fuq xogħlijiet u qasam differenti. L-inna żgħażagħ li nkunu għilna nistudjaw ma nafx kemm sena. Fl-aħħar mill-aħħar insibu x-xogħol li nkunu għilna tant nixtiequ studjajna lih. Jiena naħdem fit-turiżmu u nemmen illi fit-turiżmu għandna bżonn aktar għajnuna biex inġibu aktar turisti minn pajjiżi fejn għadna m'għadniex taħsek b'saħħitna, ġifieri m'għadniex b'saħħitna daqs l-Ingilterra u l-Ġermanja u hekk tifhem bħal Norway, Sweden. Li jkun hemm iktar xogħol ta' kwalità għal anke min qed tiggradwa bħalissa mhux tiggradwa fix-xogħol li tkun lek snin kajt għalih. Mbagħad fl-aħħar mill-aħħar ma ssibx ix-xogħol u taħdem f'xi ħaġa li totalment m'għandix taqsam mas-settur li tkun gradwajt fih. Din kienet it-tieni attività tal-Forum Żgħażagħ Laburisti f'din il-kampanja elettorali.